Il-Bażilika dei Santi Apostoli f'Ruma laqet avveniment kulturali illi flejla waħda ppreżenta lill-udjenza żewġ kompożizzjonijiet. Il-kantata ta' Christopher Muscat l-10 ta' frar 1928 bbażata fuq poeżija tal-poeta nazzjonali Duncan Psajla u l-oratorju Paulin fino ai confini della terra tal-kompożitur ta' fama dinija Monsignor Marco Fresina. Iż-żewġ kompożizzjonijiet huma xogħol ikkummissjonat fis-snin li għaddew mill-Fondazzjoni Paulus li organizzat dan il-kunċert kif spjega l-President Mark Fenegvella. Kien ta' sodisfazzjoni li l-kor tal-Katedral ta' Malta kanta mal-Orkestra Sinfonika Città di Roma, dirett minn kompożitur Malti, Christopher Muscat, li huwa direttur mużikali tal-Fondazzjoni, jimlina b'suċċess għaliex ta' viżibilità lil Malta f'Ruma, fl-iktar pajjiż illi għandna relazzjoni kulturali u diplomatika miegħu. Maestro Christopher Muscat esprima sodisfazzjon li l-kompożizzjoni tiegħu waħdet flimkien żewġ lingwi, il-Malti u l-mużika. Qed nużaw il-lingwa Maltija biex inwasslu l-messaġġ f'pajjiż barrani u l-messaġġ għadda xorta għaliex kif għadt aktar qabel il-lingwa internazzjonali, il-lingwa tal-mużika, il-messaġġ ta' dak li qed iwassal il-kliem, il-maltempata, is-sens ta' kalma ta' wara l-maltempata, il-konverżjoni u l-fidi irnexxinna ngħadduhom permezz tal-mużika. 7 snin wara li x-xogħol tiegħu ittella Malta, Marco Fresina qal li apprezza li issa ġie ppreżentat f'pajjiżu. Kompla jgħid li n-nawfraġġju ta' San Pawl hija tifkira ta' ġraja kera li nbidlet f'waħda provvidenzjali għal Malta u b'talima għallum. Per una tempesta ci ricordano che il Signore si serve anche delle tempeste per farle diventare occasioni di grazia, occasioni di conversione e di salvezza. Il-kunċert sar bl-appoġġ tal-Fond għad-Diplomazija Kulturali tal-Ministeru għall-Affarijiet Barranin u l-Awtorità Maltija tat-Turiżmu se jxandar fuq Television Malta s-sena d-dieħla qrib il-festa tan-nawfraġġju ta' San Pawl.